Ħaddiem tal-Waste Serve miet traġikament wara inċident ikraħ li seħħ fil-bini tal-inċeneratur fil-Marsa. Il-vittma huwa Joseph Ellul illi kellu 38 sena u kien jgħix Marsa Xlok. Il-każ seħħ għal-ħabta tat-9 ta' filgħodu fit-Thermal Treatment Facility. B'sorsi ta' Net News indikaw li l-ħaddiem inqabad minn xi magni għalkemm id-dettalji għadhom iridu jiġu konfermati. Fil-post wasal mal-ewwel tim mediku b'ambulanza kif ukoll diversi uffiċjali tal-pulizija, iżda sfortunatament il-ħaddiem kien ċertifikat mejjed fil-post. U mifhum li fis-sigħat li ġejjin tim tal-forensika se jkun qed jistabbilixxi kif seħħ eżatt dan l-inċident filwaqt li jsiru aktar testijiet fuq il-kadavru tal-vittma. Dwar il-każ għaddejja inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Elaine Merċieqa. Għadha kemm waslet il-Maġistrat Dr. Elaine Merċieqa li qed tmexxi inkjesta flimkien mal-esperti maħtura minnha kif ukoll flimkien mal-uffiċjali tal-forensika u tad-distrett sabiex nistabbilixxu eżattament id-dinamika ta' dan l-inċident. Għalissa kif seħħ l-inċident għadna qed investigaw dik hija l-unika informazzjoni li għandna bħalissa f'idejna. Din kienet traġedja li ħallit lil ħaddiema tal-Waste Serve xokk enormi. Dik li kellha tkun għalihom ġurnata ta' xogħol normali spiċċat inbidlet fi trauma wara l-mewt ta' wieħed mill-kollegi tagħhom. Ħafna mill-kollegi kienu jafuh bħala ixlukkajr propju għal fatt li Joseph Ellul kien joqgħod Marsa Xlok. Fil-fatt l-aħbar tal-mewt tiegħu ġabet luttu kbir anke f'din il-lokalità. Buħud minn sħabu jiddeskrivuh bħala raġel li impossibbli ma tkunx tħobbu, bniedem ta' qalb tajba u sinċir. Joseph Ellul tilef ħajtu ftit tal-jiem biss qabel iċċelebra eluq sninu.